Hospice Malta għaddejja b'kampanja bl-isem ta' Sunflower sabiex jinġabru fondi ħalli s-servizzi li toffri jibqgħu jkunu sostnuti. Hospice Malta hija għadha li tagħmel ħafna ġid u tagħti servizz b'xejn lil aktar minn 1300 familja fis-sena. Fost servizzi li toffri din l-għaqda mhux governattiva, hemm dak li tipprova żżomm il-pazjenti f'darhom minflok imorru l-isptar għall-kura paljattiva. Kif spjega ma' News l-uffiċjal ta' Hospice Malta Andrew Zammit. Mela, Hospice Malta tiffoka ħafna fuq il-kura paljattiva, ġifieri li tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti li jkollna. Sa pazjenti konna vari, maġġoranza minnhom ikollhom sfortunatament kanċer, hemm mart serju ieħor li nieħdu ħsiebu. Hospice u x-xogħol tagħha huwa li tiffaċilita jew inkella tamplifika il-kwalità tal-ħajja ta' dak il-pazjent. L-uffiċjal tal-Hospice Malta għalmana kif tul il-pandemija is-servizz moti kellu jadatta. F'dan iż-żmien ukoll is-servizz tagħna ma waqafx, ġifieri through that adaptation, minħabba li kellna nadattaw, kellna nimmodifikaw is-servizz u kellna wkoll nibqgħu nituh is-servizz, ma sarx nitilquhom hekk lampas tampa l-klijenti, bil-pazjenti. Zammit għalmana kif l-ispejjeż xorta waħda baqgħu hemm, hekk kif din l-għaqda tonfoq minn tal-inqas €1,000,000 fi spejjeż operattivi fis-sena. F'din il-kampanja bbażata fuq il-ġenerożità tal-Maltin se jkunu qed jinbagħtu leaflets f'kull dar f'Malta u f'Għawdex. Wieħed jista' jibgħat id-donazzjoni tiegħu permezz ta' ittra postali jew anke b'mod online fuq www.hospicemalta.org.